Aktar minn 55,000 ktieb bil-Malti u bl-Ingliż se jingħataw lill-iżjed minn 13,800 student u studenta mill-ewwel sat-tielet sena tal-iskola primarja. Dan f'inizjattiva bl-isem ta' Il-Kodba Ħbieb tat-Tfal li tnediet mill-Ministeru l-Edukazzjoni flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Din l-inizjattiva kienet parti mill-manifest elettorali bilan tagħha u li jintbagħat messaġġ b'saħħtu favur il-qari. Permezz din l-inizjattiva qed tkompli titrawhem l-imħabba lejn il-kodba fit-tfal minn xkunitom, kif spjega il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu David Muscat. Inizjattiva oħra tal-Ministeru tal-Edukazzjoni bis-saħħa tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu li permezz tagħha biex nippromovu l-qari qegħdin inqasmu lil kull tifel u tifla set ta' kodba bil-Malti u bl-Ingliż issa fi żmien il-miliet biex ikollhom il-librerija personali tagħhom. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima li sostna li l-Gvern u impenjat li jkompli irawhem kultura ta' qari u kursità intellettwali fost it-tfal. Proċess li permezz tiegħu ħanibdew mit-tfal tal-ewwel u tat-tieni sena billi ntuhom set kodba li għandhom ikunu l-bidu sabiex kull tifel u kull tifla fid-dar ikollu l-librerija tiegħu. U hemmhekk ikun jista' jitgħallem billi jaqra u jikseb esperjenzi ġodda.